Il-Gvern niedu uffiċjalment l-Istrateġija Nazzjonali għas-Saħħa Sesswali 2026-2030. L-istrateġija ndalan li saħħaħ is-servizz il-prevenzjoni u d-drittijiet marbuta mas-saħħa sesswali u riproduttiva f'Malta u Għawdex. Fit-tnedija l-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġew Etjena Bela sostna li l-istrateġija tfasslet f'konformità mal-linji gwida tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa l-WHO u hija msejsa fuq l-evidenza u r-realtajiet li qed jesperjenzaw il-Maltin u l-Awċin. L-istrateġija tinkludi numru ta' miżuri li diġà bdew jiġu implementati fosthom it-tisħiħ tas-servizzi fil-GU Clinic, iktar aċċess għat-testijiet għall-HIV u infezzjonijiet trasmessi sesswalment kif ukoll l-introduzzjoni bl-aħlas tal-PrEP u l-estensjoni ta' servizz tal-PEP. Tħabbar ukoll li fil-futur qrib se jiġu introdotti diversi metodi moderni ta' kontraċezzjoni bl-aħlas flimkien ma' inizjattiva nazzjonali għad-distribuzzjoni tal-kondoms. Il-Ministru Abela ħabbar ukoll li persuni transġeneri dalwaqt se jkunu jistgħu jiġu riferuti għal kirurġija ta' affermazzjoni tal-ġeneru barra minn Malta permezz ta' servizzi pubbliċi tas-saħħa. Dr. Alexia Bezzina, President tal-Assoċjazzjoni tal-Mediċini fis-Saħħa Pubblika, qalet li l-istrateġija hija mfassla biex tirrifletti l-bżonnijiet tal-popolazzjoni tal-lum. Din tinkludi miżuri għall popolazzjoni kollha dwar edukazzjoni, riċerka, dwar contraception, dwar family planning, dwar ukoll is-servizz tas-saħħa kif ħajkunu adattati għall bżonnijiet tal-popolazzjoni. Matul il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika l-Gvern irċieva kontribuzzjonijiet minn entitajiet governattivi, organizzazzjonijiet tas soċjetà ċivili u membri tal-pubbliku biex l-istrateġija tkun iktar inklusiva u ffukata fuq il-bżonnijiet tal-popolazzjoni.